Settembru li għadda kien l-iżjed ċar b'xita u maltem f'pajjiżna, filwaqt li t-tieni xahar tal-2020 kien l-aktar frar niexef mill-1923. Dan intqal fi stqarrija mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li ta' tħarsa li jittemm fl-2020. L-istqarrija nnutat li Marzu pattal frar, hekk kif fil-bidu tar-rebbija meteoroloġika kien aktar imxarrab milli mistenni f'dan iż-żmien tas-sena. F'Marzu, April u f'Mejju niżlu aktar minn 85 mm ta' xita li pattaw għal nixfa esperjenzata fil-bidu tas-sena. Is-sena l-oħra kellna total ta' 23 maltempa ta' birra u sajjetti li 9 minnhom seħħu f'Settembru. L-ogħla temperatura fl-2020 intlaħqet f'Santa Marija bi 38.7 gradi Celsius u f'Jannar ġie rreġistrat l-inqas temperatura ta' 5.1 gradi Celsius.